Kif pajjiżna jinsab fir-raba' ġimgħa ta' din il-kriżi tal-COVID-19, it-total ta' każi pożittivi issa tela għal 169. Sa issa biss żewġ persuni li fiequ mill-COVID-19 f'pajjiżna. Fl-aħħar 24 siegħa saru 563 swab li minnhom 13 ttestjaw fil-pożittiv. Sa issa b'kollox saru 6934 test. Minn dawn it-13 il-każ kien hemm 8 trasmissjoni lokali u 5 relatati ma' safar. Bħalissa hemm żewġ persuni rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva, 7 qed jinżammu l-IDU u 16 oħra fi sptar privat. Minn dawk li qed jinżammu l-ITU, wieħed minnhom għadu f'kundizzjoni kritika u jinsab intubat. Il-persuna l-oħra qed tingħata l-ossiġnu iżda s'issa m'hemmx il-bżonn li tkun intubata. Fost it-tmien każi ta' trasmissjoni lokali hemm mara ta' 30 sena, żagħżugħa ta' 26 sena, mara ta' 43 sena, raġel ta' 41 sena u żagħżugħa ta' 27 sena. Żewġ każi oħra huma ta' anzjana ta' 72 sena u r-raġel tagħha ta' 75 sena li huma l-ġenituri ta' persuna li kienet pożittiva. Hemm ukoll każ ieħor ta' tifla li għandha 8 snin. Il-maġġoranza tal-każi li huma relatati ma' safar huma importati mill-Ingilterra. Hemm każ ta' żewġ aħwa, wieħed ta' 19-il sena u ieħor ta' 23 sena li kienu ġejjin mill-Ingilterra. Kien hemm ukoll żewġ każijiet oħra, żewġ tirġiel ta' 21 u 24 sena fejn dawn huma relatati ma' każ ieħor preċedenti. B'hekk issa hemm cluster ta' 3. Dawn ukoll kienu ġejjin lura mill-Ingilterra. Każ ieħor huwa dak ta' mara ta' 48 sena li kienet marret il-Marokk. Din kienet fl-istess tur ta' każ ieħor li nstab li kien pożittiv wara li rritorna mill-Marokk. Il-professur Charmaine Gawci komplet ħeġġeġ biex jekk jista' jkun il-pubbliku jibqa' d-dar sabiex jitnaqqas il-kuntatt ma' persuni li jistgħu jgħaddu dan il-virus lil xulxin. Ejja nevitaw kuntatt ma' nies li huma barra l-household tagħna. Għaliex hemmhekk hemm ċans li inti tiltaqa' iktar mal-virus allura ħaddaħlu lejn id-dar u lejn il-familja tagħkom. Rridu nieħdu naqra paċenzja f'dawn iż-żminijiet, però importanti li b'dawn il-miżuri aħna nkun nistgħu nikkontrollaw dis-sitwazzjoni. Aħna qed nagħmlu li nistgħu min-naħa tagħna, hemm ħafna nies għaddejjem bil-ħidma, però rridu l-kollaborazzjoni tal-poplu Malti biex aħna nkun nistgħu naslu flimkien. Prof. Charmaine Gawci tat ukoll istruzzjonijiet ta' kif in-nies għandhom jarmu il-maskli u l-ingwanti li qed jintużaw. Irridu niftakru kemm idum jgħix barra l-ġisem dan il-virus li bħed ieħor idum jgħix jisu 24 hours, però nistgħu wkoll hemm ċertu evidenza li turi jista' jdum iktar. Allura li qed innejdu hija li l-iskart fejn inti għandek persuni li huma affettwati li huma pożittivi għandhom jinżammu id-dar tagħhom għall-inqas 3 ijiem ħalli jekk inti kemm jista' jkun il-virus ikun degraded u mbagħad jiddaħħlu ħża ġewx borrots ħalli inti ma jkollokx espożizzjoni għal dawk in-nies li jistgħu jkunu qegħdin jiġbru r-refuse. Dawn l-ingwanti jridu noqogħdu attenti li ma jagħtux dak il-false reassurance għax jekk inti jkollok l-ingwanti u xorta ħadd miswiċċek, xorta inti tista' tikkontamina. Allura dan huwa punt importanti ħafna li aħna qegħdin ngħaddu dawn il-messaġġi lill-pubbliku ġenerali, però iktar lin-nies li jistgħu jkunu f'riskju. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika tenniet l-appell biex in-nies li jħossu s-sintomi jibqgħu id-dar u jċemplu fuq in-numru 111. Dan fil-waqt li tenniet li minkejja li forsi qed ikollna ġranet sbieħ, kulħadd għandu jagħmel il-biċċa tiegħu u jibqa' id-dar.